Halleluja! Nilqawkom il-ħbib tagħna minn fuq il-YouTube. Grazzi li qed isseguna Malta, issegu magħna llejla u preparaw il-kelma tal-mulej fidejkom ħalli dak li jingħad jinkoraġikom lestu notebook, lestu lapis, bajro biex tikbu n-noti li ħanikbu llejla. Kulħadd jaqbad il-Bibja fidejh u jgħid warajja din hija l-kelma tal-mulej. Hija kelma qadisa, kelma eterna u kelma ħajja. Grazzi mulej Ġesu tal-kelma qadisa tiegħek. Nirċievi mulej u għattu iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret. Spiritu Santu, kellimni, għatini revelazzjoni, iftaħ li għajnejja għas-sopranatural u għal-realm spirituali f'isem Ġesu Kristu. Amen. Diġà għandi messaġġ ieħor fuq is-sam fuq il-YouTube tistgħu tarawh, però llum ħassejt ħafna fl-ispirtu tiegħi biex nitkellem darba oħra kont tkellimt kjoġobkom please kulħadd sieket ma jitkax kellem bħalissa isimgħu u ħallu l-ħadd ieħor jisma'. Kont kellimtkom fuq is-sawm, però llum ħatkellem fuq il-benefiċċji tas-sawm. Fuq il-benefiċċji tas-sawm. Morru fi ktieb ta' Iżajja kapitlu 58, 58. Isimgħu ħanibda mill-very basic. Il-kelma sawm tfisser li tastjeni mill-ċertu ikel. Tastjeni mill-li tiekol. Jiġifieri qed ngħidha di darba kont qedtilkom imma ħanejda minn ma samaħħiex jew sinneżija. Is-sawm ma jfissirx li jiena ħansum mit-television. Issa, tista' ssum mit-television jekk trid, jekk inti d-dita tiegħek jagħti kol it-televisions. Jiġifieri jiena ma sax ngħid jiena ħansum mill-impejjeb pereżempju, jiena ngħidlek tajjeb li tieqaf milli tpejjeb imma mhijiex sawma. Sewwa is-sawm dejjem fil-Bibja għandu x'jaqsam li wieħed jieqaf jiekol. Jieqaf jiekol. Is-sawm xi ħaġa oħra di peress li aħna tlajna f'kultura tradizzjonali nisranija, mhux kollox li aħna ġejna malma kien mill-Bibja bħalma tafu, ċertu affarijiet kienu mit-tradizzjonijiet. Ma tistax issum biex inti tipprova nobietek jinħafrulek. Għax pereżempju kemm il-darba għedna anke biċ-ċajt jgħidu sum għal nobietek. Sewwa dnubietna mhix il-problema għall-mulej. Għax dnubietna Alla ħaxsibhom fuq is-salib meta Ġesu Kristu ġar id-dnubiet kollha tagħna u ma ħallekx laqbdew jgħidlek xi ħsieb. Ħadu ħsiebhom kollha hu. Ġesu ħsieb id-dnubiet. Ħallas id-dnubiet tagħna kollha. Ma ħalla xejn fidejk biex tħallas għax wieħed minnhom. Amen? Jiġifieri anke aħna biċ-ċajt xi kultant ngħidu sum naqra l-dnubietek int. Dik ċajta imma mhijiex biblika. Sewwa mela one il-basic. Is-sum mela meta ħassum dejjem ovvjament nżommu f'moħħna xtejt il-kelma tal-mulej. Number 2, sawm jiena nieqaf milli niekol. 3, is-sawm huwa biss skont il-kelma talla għal poplu talla. Issa jiena naf li fid-dinja hawn min jagħmel ċertu sawm għad-dieta. Jew sawm forsi ma nafx għal xi ħaġa oħra, anke forsi ta' raġunijiet ta' saħħa. U kollha tajbin, imma mhux ħajdlu sawm bibliku dak. Jista' jkun hemm benefiċċji u jekk huma tajbin għalik sakemm mhux qed tagħmel xi ħaġa ħażina tista' tagħmilhom. Ma m'għandux jaqsam xejn ma' sawm bibliku. Issa xi ħaġa milli xi kultant ċertu Kristjani jkollhom konflitt hija meta jgħiduli Pastor, min iżgur jekk qed insum minn qalbi jew biex nitlef ċertu peace. Isimgħuni. Ejja noħduha fil-kuntest tal-common sense. Hija normali li persuna titlef ċertu peace meta qed issum. Jiġifieri anzi, mhux biss, biblikament, meta isumu, per eżempju, jekk inti tisma'
Per eżempju, jekk taqra ktib ta' Daniel hemm ħafna fuq is-sawm fuq Daniel. Meta tiftakar kif anka Xedrek, Mixek u Abednego kienu jsumu u anka Daniel, il-Bibja tgħidlek li l-apparenza tagħhom kienet tidher ħafna iktar aħjar minn nies ta' madwarhom. Issa, apparti li hemm l-Spiritu Santu li jkun fuqek, imma s-sawm vera jiġi il-ġilda tiegħek ċertu sawm qabel jagħmililek tidher iktar healthy. Allura hemm benefiċċji fiżiċi. Sewwa, jekk inti pereżempju dejjem tikol il-ħelu u dejjem tikol il-junk food, inti taf li mill-lat mediku qed tagħmel id-dannu lil ġismek. Sewwa, u għaliex insumu bil-ikel? Għax jiena u inti mingħajr l-ikel ma ngħixux. Irridu l-ikel biex ngħixu. Dan il-ġisem għandu bżonn l-ikel naturali biex jgħix. Allura l-ikel meta ma tikolx inti l-ġisem jibda jwerzaq, jibda jgħajjad. Allura huwa forma ta' sagrifiċċju, forma ta' dbatija, bħalma tgħid l-Iskrittura takkes ġismek, sewwa mhux insawtu lil nafusna ta' bħalma jagħmlu xi jew kienu jagħmlu xi żmien, jagħmlu xi lenza u joqogħdu jsawtu l-funsom. Sewwa tkun qed takkes ġismek, qed tgħaddi l-ġismek minn ċertu nuqqas. Imma f'dak iż-żmien inti, kif ħanorikom fl-Iskrittura, huwa żmien li waqt li ġismek qed jixxenna għall-ikel naturali, jiġi rreplejsjat biex inti tixxenna għall-ikel minn flok spiritwali. Qed tifhmuni aħwa? Jiġifieri ħalli nagħmlu l-istess kulħadd kemm aħna l-istess bażi. Iżajja 58. Iftaħ garġik, għajjat u la tiskoċċ. Olli leħnek bħal tromba, dnubhom uri lil poplu tiegħi u ħtietom lil dar Ġakob. Imma li kuljum ifittxu jixtiequ jarfu triqati bħalli kieku ġens li jagħmel is-sewwa u li ma ħallex l-ordnijiet ġusti tal-Alla tiegħu. Jitolbuni ġudizzji fis-sewwa jixtiequ li jersqu lejn Alla. Għal eżemawni, ħanibdew. Għal somna u int ma ħaristx. Għalix somna, ma nasana ftit. Il-kondizzjoni tal-qalb tiegħek tista' ssum mill-ikel kollu, mill-xorb kollu u l-kondizzjoni tal-qalb tiegħek misewwa mhu ħajżwielek xejn. Infatti ħanagħmel spunt. Għal dawk kollha nsew preżenti u dawk kollha taraw dan il-messaġġ bil-YouTube, qabel ma tibda s-sawm, aħjar tara li inti qalbek qiegħda sewwa mal-mulej. U b'mod iktar speċjali, tgħidli għaliex iktar, issa ngħidlek, maħutek. Għax jiswa int ħadmur is-sum u int maħutek għandek xi lanżita, offense, nuqqas ta' maħfra, korla, vendetta. Alla mhux ħajjiswil ma jiswilek xejn dak is-samm. Qed tifhum? Mela qalbek tippożizzjona qalbek sewwa quddiem Alla meta ħassum. Amen aħwa? Halleluja. Ftakar li s-sawm mhuwiex mezz tas-salvazzjoni tiegħek, jiġifieri ħansum ħalli nsalva. Is-salvazzjoni tiegħek hija permezz ta' Kristu, biss bil-grazzja aħna salvati, mhux permezz bis-saħħa tagħna, mhux bis-saħħa tagħna bil-grazzja ta' Kristu, permezz tal-fidi. Mela qalbek make sure li anke meta tibda sawma, issa ħanejdilkom ħaġa. Jekk xi ħadd jixtieq isum biex ineħħi ċertu peace, tuha għamilha. Imma tħallatix ma sawma għall-mulej. Is-sawma għamilha għall-mulej fis-sens mhux għax il-mulej għax il-mulej għandu bżonn is-sawm tiegħek da. Jiġifieri ħadd għamilha bil-mottiv ġust, imma biex il-toġob il-Alla u ħatolqot il-benefiċċji ħajkollok ħafna benefiċċji meta ssum. Ħafna l-benefiċċji huma kbar il-benefiċċji. Nista' ngħidlek biss ma hemmx profeta fil-Bibja, m'hemmx bniedem Talla fil-Bibja li qatt ma sam. M'hemmx bniedem Talla li jiena naf fil-ħajja tal-lum u matul l-istorja li qatt ma sam. Ġesu qal li d-dixxipli tiegħi isumu. Is-segwaġi tiegħi isumu. Sewwa,
Imma meta jiena qed insum qed niftaħ li l-nifsi meta qalbi sew, jiġifieri qalbi sew biex nagħmilkom iktar faċli. Basta importanti li jiena m'għandix l-anżita, xi naqas maħfra, offense, u dawn l-affett ma nżommhom. Jiġifieri jiena mal-mulej qed maħuti qed sew. Tajjeb. Min hemm issa qed nibda nallajnja li l-nifsi sew mal-mulej. Mela l-ewwel benefiċċju tas-sawm huwa għalik. Alla m'għandu bżonn is-sawm tiegħi. Imma hemm affarijiet spiritwali biex joperaw fik jew permezz tiegħek hemm bżonn is-sawm. Ħanaraw. Mill-inqas illum ħansemmilkom mill-inqas 20 punt. Ħankompli. Għaliex somna u int ma ħaris dat jgħidu lill-Alla dal-kliem, il-poplu tiegħu. Akkisna ruħna u int ma nbaħħx. Araw fjum is-sawm tagħkom tagħmlu li tridu u taksu lil ħaddiem tagħkom. Araw issumu bil-kwestjonijiet u l-ġlied. Smajta d-doq? U taksu lil ħaddiem tagħkom. Araw issumu bil-kwestjonijiet u l-ġlied u tidorbu bil-pon bl-ħaq. Jekk issumu kif qegħdin issumu issa, eħinkom ma jistamax fil-għoli. Mela ħija, jekk m'intix ħadd qalbek, dawk il-kejkijiet tal-miliet kulhom kollha. Dawk il-kaxxetti ċikkolata kulhom kollha, ħalli għalmenu. Għattu pjeġir fuq xi ħaġa x'issam li qed tagħmel jekk qalbek miżew ma jiżbilek xejn. Mela, vers 6. Vers 5, sorry. Jaqgħu jiena joġobni sawm bħal dan. Jum biex bniedem jakkes ilu nifsu. Biex ibaxxi rasu bħass mar u jimted fuq ix-xkora u rmid. Tajdlu dansa jum joġob lil-mulej. Jaqgħu mhux dan is-sawm li jien irrid, jiġifieri li tħoll il-bit tal-ħażen. Tqaċċa tixkiel tal-madmad. Tibgħat ħilsa lil-maħqurin u tkisser kull madmad. Mhux li daqsam ħobżok ma' minu bil-ġuħ u tdaħħal f'darek lil imsejken bla saqaf. Mhux li tlibbes lil min tara qarwien u n-nies ta' darek ma tinsihomx. Imbagħad ifittx bħal żernieq id-dawl tiegħek. Isimgħu, din interessanti, mhux ħaniftaħ fuqha, ma fiex xi teoloġija kbira, però imbagħad ifittx fiż-żernieq bħal żernieq id-dawl tiegħek, mhux id-dawl tal-alla fik, id-dawl tiegħek. Iva, hemm id-dawl tal-alla fina llum bħala Kristjani, imma d-dawl tiegħek. Għax inti, anka bħala bniedem, hemm affarijiet li inti tista' tagħmel sewwa. M'hemm bżonn l-Ispiritu Santu biex joqgħod jgħinek tagħmelhom aqbad u għamilhom. Inti fehm, jekk jien arid nagħmel il-karità, m'hemm bżonn joqgħod nistenna l-Ispiritu Santu għejnu biex jgħidli għejnu l dak. M'hemm bżonn joqgħod jgħid il-mulejju. Sewwa. Diġà taf li fejn tara l-min inbatut. Tgħinu? Waħda mill-affarijiet frażijiet li nħobb ngħid hija jew ġiliet hija din. Titlobx il-mulej għar-risposta li inti ġa taf. Don't ask the Lord to give you answers for which you already know the answer. Bħalma tfal tiegħi xi kultant jgħiduli, Daddy, should I do my bed? Do you know what's my answer? Silent. Why should I answer that type of a silly question? Daddy, should I clean after my mess? No, Daddy, tridin nadda forajja? Le, ħalli ħem għal-għada. Għattifem? Allura meta ċikultant aħna jtolbu għaffad il-bulej. U silenzjus. Minti diġa taf x'għandek tagħmel? Lord, għandi bur nirranġa maħija. Ma għalli xejn mulej. Mulej, għandi naħfrila l-mara, mux jibdiet.
silent. Ma smajtu xejn li l-bulej mela ma ħanamel xejn. Bl-Inglis taf xejdu l daw? A fool. You're asking God to give you answers that you already know. Hallelujah. Mela. ħankomplu. Vers 8. Imbagħad ifittxu li bħal żerni id-dawl tiegħek. U malajr talaqlek il-ġerħa tiegħek, malajr isma' daw daftaf kemm hemm ponti hawn. Malajr talaqlek il-ġerħa tiegħek. Quddiemek timxi l-ġustizzja tiegħek u l-glorja tal-mulej timxi warajk. Jekk biss issejjaħlu, mulej, hawn jien. Jesus, hawn jien. Qed tindinaw xi tiġri once li qed ikun hemm sawn kif il-mulej jrid. L-affarijiet bħanida bl-Ingliż. Things in the spirit, they get accelerated. Fl-ispirtu l-affarijiet jiġu accelerati. Dak li inti forsi tkun qed tistennejlek ġimgħa dejklieta jew xahar jew sena, mas-sawm kif irid il-mulej, l-affarijiet jiġu instantanji. Għalhekk inti seħħlu l-mulej jgħidlek hawnni, illa tiġi ġejta naqqas spiċċajta ngħidha l-kelma. Qed tismu l-benefiċċji tas-sawm. Mela. Jekk tneħħi minn nofsok il-moħħrija ma tmitx subajk u ma tagħmilx deni bil-sienek, mela tiġi ngħidlek li ruxma ta' sawm, ta' ruxma ta' Kristjani li qed jagħmlu mhux tal-li mhu ħajsma' xejn tal qed joffendu l-Alla. Għax il-valenu li nisma' minn ċertu suppost insara Kristjani, nibda ngħid daw tal-kredda ta' Ġesu. Mhux qed jaħsbu li Alla tisma' tal tagħhom daw. Pastor, għax ma nistax. Issa, mhux qed impoġġi l-kulħadd fl-istess kategorija, ma ħanejda. Għax xejn kemm nitlob għal fejqan. Għadek kafrajt fis-sawm, il-ġerħa tfiqlek malajr. Għax xejn kemm nitlob biex nara breakthrough. Hemm ta' issues oħrajn. Għax inti jista' jkollok m'għandek xejn kontra ħuk, imma inti qatt ma tiġi l-fellowship. Allura mela noqsu minna ħaħra. Inti taf li il-biċċa l-kbira tal-impartazzjoni li Alla ħajimparta f'ħajtek hija fil-fellowship. Did you know that the majority of times that there will be an impartation in your life will be under the anointed teaching of the word, not sitting pretty watching God TV. Issa, watch TV and watch God TV. ħabbejtek, they say, watch these things. Mela le, imma mhux in replacing. Jiena m'għandi bżonn il-fellowship il-Knisja, jiena ħejjin il-mulej u l-God TV. Jekk inti vera taqra l-Bibja u verament ħares lej God TV, żgur xi darba oħra f'ġimgħa ħanejda almenu f'ġimgħa, mhux ġurnata, da anke f'ġurnata ħajgħidulek wara l-Knisja. Mela inti tasel x'tisma' int, mela mhux vera qed tisma' God TV. Qed tifhem issa Alla ma tistax tisimgħu? Għax inti qed titolbu love you, Alla bżonn joqgħod jgħidlek mur il-fellowship, mur ix-xierek, għatini glorja, hemm bżonn jgħidlek tini d-deċma u l-offert, hemm bżonn joqgħod jikroblok il-mulej. Mela jekk ħajkroblok il-mulej, u s-probli ħad ispiċċa tokroblu in. Mark it down, write it down. Jekk il-mulej jokroblok, u s-probabli inti tokrob lilu. Ftakar, din hija relazzjoni bejn tnejn. Impatt. Għax dak ma l-ewwel jaqla. Għaliex ma tarax kif jgħix. Ma l-ewwel jobdi dak. Jew inti biex tobdew tagħmel xi ħaġa lil mwiet toqgħod tokroblok, noqogħdu nagħmlu żiżi bik u noqogħdu nitimgħak għax naqra attenzjoni żejda. Jew inti mal-ewwel kif tisma' l-kelma tal-Mallet tibdija. Għalhekk ċertu nies jaqilgħu aktar malajr għax huma nies kif jisimgħu l-kelma tal-mulej. U mhux xi profeta ġifieri jaġġi minn barra ta'.
il-kelma tal-mulej għalli. Din hija l-kelma tal-mulej. Kemm inti quick biex tobdi dak li inti taf li Alla diġà jirrikjedi minni. Halleluja, ħankomplu. Jekk int qalbek mela, jekk biss issejjaħlu jwieġeb il-mulej, jekk tajjatlu jgħidlek hawn jien, jekk tneħħi minn f'nofsok il-moħħrija, ma tmix subajk u ma tagħmilx ġenib il-sinek. Jekk inti qalbek toħroġ għall-imġewwaħ u x-xabba qalb l-imnikked, u mbagħad id-dawl tiegħek ifiġ fid-dlam u s-swit tiegħek ikun bħal nofsinhar. Dan mhux wieħed mill-benefiċċji, dan wieħed mill-conditions. Ejn lil minu batut. Da mhux bil-benefiċċji, il-benefiċċji għadni ħanejdhomkom. Ejn lil minu batut, inti ma tistax kun taf li pereżempju il-home church tiegħek River of Love tissapportja l-orfni u inti l-orfni qatt ma tissapportjahom. Jew aħna tnejnu familja u inti qatt ma jindenja ruħek tgħid ħanati xi ħaġa ekstra. Intom tinutaw li intom ġiet irrealizzaw li ħaġa ekstra ma tbiddilekx ħajtek. Fejn tkun tibqa' ġieli notajt li fejn tkun tibqa' bil-ħaġa ekstra tiegħek. Imma ħaġa ekstra ta' din, ħaġa ekstra ta' dak, ħaġa ekstra ta' dak, tbiddel ħajja ta' ġagħtiku. That's all. U għalet jara qalbek. Inti tiflaħ għal 1 euro, dak jiftaħ għal 5 euro, dak jiftaħ għal 500. U Alla jaf x'xif tiflaħ. Alla jaf tiftaħ. Imma għalet jara li qalbek qed tmur qed toħroġ għal batut. Illum 25 cents affordja, għada naffordja 25 euros. Alla jaf. Dawn huma waħda mill-kondizzjonijiet, imma llum mhux fuq il-kondizzjonijiet nitkellem għalkemm diġà semmejtilkom il-kondizzjoni tal-qalb, iktar importanti. Għalkemm din ukoll ovvjament għandha x'jaqsam mal-kondizzjoni tal-qalb, għax inti ma tistax tgħid tħobb il-Alla u ma tara l-ħuk batut tinjura. Sewwa? Halleluja. Jekk int qalbek toħroġ għall-imġewwaħ u xabba l-qalb l-imnikked, imbagħad id-dawl tiegħek ifiġ fid-dlam u s-swit tiegħek ikun bħal nofsinhar u l-mulej jibqa' jmexxik għal dejjem u jxabbalek qalbek l-imkejjen nixfa u jisaħħaħlek għadmek int tkun bħal ġnien bis-saqwi bħal lajn tal-ilma ma jonqos qatt u jerġgħu jibnuk mill-ħerbit tal-qedem mill-ġdid int tibni s-sisin tal-ġenerazzjoni sħaħ u jsejħulek bennej ta' swar imġarfa li tġeddet it-toroq fejn wieħed jonqod. Jekk int ma tixħidx, orajt, femmek, dak mbagħad jibda xi ħaġa oħra. Ammen qed tismawni aħwa? Kemm dawn huma ċertu kondizzjonijiet u semmejna wkoll ċertu benefiċċji. Ħammorru fi Ktieb ta' Luqa kapitlu 4, morru fi Ktieb ta' Luqa kapitlu 4. Fejn qed naraw il-Ġesù. Per eżempju, kontu tafu intom li meta Pawlu ġi Malta fuq il-xini li inkalja Malta, Pawlu kienet isum. Kontu tafu li kienet isum? Kien għaddej minn żmien ta' sab fuq il-vapur. Ħanaqralkom nisimgħu di Luqa kapitlu 4. Luqa 4. Dan issa Ġesù. Tajjeb. Halleluja. Fejn naraw il-Ġesu Kristu jagħmel 40 jum. Min jagħmel 40 jum. Però fl-Iskrittura xi ħaġa interessanti, il-sawm ta' 40 jum mhuwiex rikjedu bil-fors, l-importanti li sum. Naħseb l-iktar wieħed komuni huwa ta' 3 ijiem. Infatti nħeġġitkom sumu regolari. Anke tgħid ġurnata. Jien qed ngħidlek b'mod ġenerali. Issa s-sawm ta' Daniel huwa fuq ħaxix, frott, xejn ħelu, xejn affarijiet ta' kejkiet u hekk. Tista' tikol il-peanuts, tista' tikol frott. Xej laħmijiet, xej ħut, xej tiġiġ, xej turkeys, għafet bħala. Ġifiri, Daniel tisawm huwa fuq ħaxix l-iktar u frott. Sawa? Però jina għamlu mottej l-isma jina għal-ħaxix ma jaqbilx miħaj.
Mela inti ħajkollok tagħmel sawma naqa' differenti għalik għax hawn min huwa allerġiku għal ħaxix. Isimgħuni, darba kien hemm ħija fil-mulej hawnhekk. U għalli pastor fis-sawm iktar ħxint. Tidejlek għaliex? Għax kienet jgħid fuq il-ħobs. Ara ma tmurx xi ħobża tal-Malti ta' biss u ssir salib imbagħad. Biss. Isimgħu. Il-ħobs tajba biċċa ħobs Maltija tajba u tista' tikolha bil-konserva. Jekk tagħmel it-ton ta' żejt ittaqla l-ton u tagħmelu żejt biss. Sewwawna qabżar u melħ ħadd inqabbadkom il-ġuħ issa daqgħana. Sewwa vera tinżillek għażel dik ġejna akkapparu naqab. Għazzabut. Għazzamu, imsommenu. Id-veri, f'dawn l-40, għam daw 20 ġurnata, għadu attenti kif tiklu. Għalli, ovvjament, inti jek tixtiq tonqos. Jgħidu ma pastori, għadun xosni ħazin, tax għadun xosni għed nonqos għed fil-wej. Praise God, dak huwa għed mill-benefiċi. Ma fija xejb da zi. Basta mux għed tamlu biex tonqos. Fis-sens, il-main scope biex tonqos. Imma jekk huwa side effect pozittiv tas-sawm, huwa fija xejn ħażin da zi. Praise God. Luqa kapitlu 1, minn vers 1, kapitlu 4 vers 1. Ġesu mimli bil-Ispiritu Santu raġa lura mill-Ġordanu l-Ispiritu ħadu fid-deżert. Emma l-40 jum Ġesu kien imġarrab bix-xitan matul dawk il-jiem ma kil xejn u mbagħad meta għaddew dawk il-jiem ħadu l-ġuħ. U x-xitan qallu, jekk int binalla, għajdil din il-ġebla issir ħobs. Wieġbu Ġesu, hemmhekk issa Ġesu mhux Daniel fast għamel, Ġesu għamel total fast. U għara ma tmux tagħmel xi total fast jekk ma jkollokx direzzjoni vera minn Alla għax nagħmlulek il-funeral. Ftakar iċ-ċevetta dan il-passaġġ huwa imqanqal mill-Ispiritu Santu. Mosè għamel fastek meta kien fuq il-muntanja. Isimgħu, meta tkun fil-glorja ma tantx ħajabda ġuħta. Anyway, u Elija, il-profeta tal-profeti jgħidulu. Ma pija fil-Bibja, il-sawm ta' 40 jum mhux jaqsek komuni. Għaw min jagħmlu sawm, imma mhux sawm totali, tista' tgħid passer nistgħu nagħmlu 40 jum minflok 21, tista' tagħmlu 50 jekk trid. Tista' tagħmlu 100 jum, I don't care. Sewwa, tgħid li ma nistax nagħmlu fuq il-ħaxix biss għax mhux tajjeb għalija. Għaw min ħaxix biss nefħu pereżempju, għax huwa allerġiku għal ħafna ħanix. Mela, taf xi ngħidlek għamel xi tip ta' sawm oħra. Jew pereżempju tgħid dan il-21 ġurnata, te pereżempju ħanieħdu biss bil-għasel. Issa naf li l-għasel huwa ħelu, imma hija parti mhux laħa. Jiena mhux ngħidlek ma tista' tgħid xejn bi għandu toma ħelwa. Sewwa ammenti ma tfittih. Jew inkella tuħu stevia tal-fjuri u tal-ħaxix. Jew inkella ma tieħu xejn. Jekk trid, tkun sagrifiċċju kbar. Għal minnu għam derribitte u bil-sokkor. Sewwa, dak jista' jkun sagrifiċċju li jħallilek benefiċċji anke ta' saħħa. Għax it-sokkor mhux tajjeb għalik wara kollox. Sokkor mhux tajjeb. Għalkemm jintiem tajjeb imma mhux tajjeb għas-saħħa. Imbagħad ix-xitan ħadu fil-għoli u wrieħ is-saltin tad-dinja kollha f'daqqa. Qallu x-xitan nagħtik is-seta fuq daw kollha bil-glorja tagħhom ukoll għax hija ngħatat lili u jiena nagħtiha lil min irrid. Jekk tinxteħed quddiem tagħtini qima kollha tiegħek tkun. Ġesu iġbu qallu hemm miktub lil mulej Alla tiegħek tagħti qima u lilu biss taqdi. Imbagħad ix-xitan ħadu Ġerusalemm edu fuq il-quċċata tat-tempju qallu jekk int bin Alla nxteħed minn hawn għal isfel għax hemm miktub li l-anġli tiegħu jordnalhom biex jieħdu ħsiebek u sewwa u lil fuq idejhom jerfawk ħalli ma taħbadx riġlejk ma xi ġebla. Wieġeb Ġesu qallu jingħad iġġarabx il-mulej Alla tiegħek. Imbagħad ix-xitan meta temm dan it-ġrib kollu telaq minn ħdejh sama wasal il-waqt, jiġifieri għal meta jasal xi ħin opportun. Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu reġġa' mar il-Galilea u l-fama tiegħu nxterdet ma dawk li nħawi kollha
Għaxu kien jallem fis-sinagogi tagħhom fost it-tifkir ta' kulħadd. Fil-ktieb ta' Mattew kapitlu 17 vers 21, Ġesu jgħid fejn hemm ċertu spirti li Ġesu jgħid li dawn l-ispirti ma joħorġux jekkux bil-fidi, skawni bit-talb, skużawni, u issa Ġesu wkoll qal ċanfarhom imħabba ma kellhomx biżejjed fidi. Imma Ġesu speċifika li hemm ċertu demonji jew ħelsien li hemm bżonn is-sum. Issa nitalmu għaliex. Għaliex minħabba s-sawm hemm bżonn ċertu sawm minħabba ċertu ministerja u ċertu demonji. Issa ngħidilkom għaliex. Ġesu qal ukoll meta daqsaqsaqu d-dixxipli tiegħu qalu għaliex id-dixxipli tiegħek ma jsimux u d-dixxipli ta' Ġwann il-Battista jsumu. Allura ma għax issa f'dak iż-żmien id-din ma l-arus. U inti meta tmurtiġ ma toqgħodx issum għattiġ. Sewwa bħażara issa meta l-arus jiġi meħud minnhom mbagħad jkollhom sumu. Issa ħanibdew il-benefiċċji. Isimgħuhom għal dawk li jindhom tidu tikdbuhom għax ħad idbirku u ħajjippreparawkom. Alleluja. Il-benefiċċji. Number 1. Is-sawm jgħinek tkun iktar umli. Is-sawm innifsu aħna dat ngħidu issa wara li għandna l-affarijiet bażiċi f'posthom, Is-sawm jgħinek iktar tumilja ruħek. Punt 2. Fis-sawm, per eżempju, jekk taqta' kien hemm passaġġ ieħor sajt rajtilkom imma ma qrajtux imħabba l-ħin. Jekk taqbad Daniel 8, 9 u 10, il-benefiċċji li ħansemmilkom tarawhom hemm għalkemm diġà rajnihom anke f'Iżajja. Is-sawm ibiddillek il-perspettiva ta' kif tara ċertu affarijiet. Jiġifieri, ħanibdew minn hawn. Waħda mill-affarijiet li jagħmellek is-sawm hija li jġibek f'sensik kemm inti mingħajr Alla m'inti xejn. Iġibek f'sensik tirrealizza kemm mingħajr il-mulej inti m'inti xejn. 3. Is-sawm u narawha di fil-ktieb ta' Daniel u anke fil-ktieb ta' Iżajja, ma fis-sawm ta' Daniel kapitlu 10, 8, 9 u 10. Is-sawm jgħinek tikklarifika moħħok. Ħsibietek jiġu iktar ċari. Anka kif tifhem il-kelma jinfetaħlek il-fehm. L-revelazzjoni tiżdidlek. Jiġifieri inti tkun qed tippożizzjona lilek innifsek biex ir-revelazzjoni tiegħek spiritwali tiżdied. 4. Is-sawm jiżdied ukoll id-discerniment. Il-abilità li inti tkun kapaċi tiddixxerni iktar jiżdied. Per eżempju, Daniel meta sawm mhux biss ra viżjonijiet, mhux beda jifhem ċertu revelazzjonijiet, imma anke iddixxerni x'tip ta' anġli qed jikellmuh. 5. Fis-sawm, waħda li semmejna number 1 li aħna nkun qed numiljaw ruħna, fis-sawm qalbna tkun qed tiġi iktar immoldijata biex inkunu iktar obbedjenti lejn il-mulej. Ftakar li meta inti tissum li l-ġismek inti tgħidlu no. Qed takkes ġismek, qed tagħmel dak it-tip ta' sagrifiċċju ta' sofferenza miegħek innifsek u tċaħħad lilek nifsek minn ċertu pjaċiri tas-sawm. 7.7. Sorry, punt 6. Din interessanti. Meta ssum peress li r-realm spiritwali tiegħek iktar jinfetaħ u qalbek iktar tinfetaħ, iktar kapaċi taraf jekk hux vera l-indima tiegħek hija ġenwina. Jekk hux biss tal-cover jew vera ġejja minn qiegħ qalbi. Indima jekk taraf mhux vera l-indima tiegħek ġejja
verament minn qalbek. 7. L-awtorità tiegħek fl-ispirtu tikber. L-awtorità tiegħek fl-ispirtu inti tikber. Għaliex? Għax is-sawm huwa mod kif jiena u inti nissottomettu lejn Alla. U fi ktib ta' Ġakbu 4:7, l-ewwel Pietru kapitlu 3 u kapitlu 5 tgħidlek issottomettilek innifsek il Alla li jirrikjedi umiltà. Is-sawm jgħinek tumilja ruħek. U inti il-Bibja tgħidlek u x-xitan jaħrab minnek. Mela persuna li ġismu huwa iktar yielded kif tgħid l-Iskrittura, iktar ċedut, sewwa u meta titkellmu fuq il-ġisem, jiġifieri mhux nitkellmu għax il-ġuħ biss ta' ir-rabja ma taqbeżlek ġaqsek malaj. Il-kliem żejjed tkun kapaċi iktar trażnu. Sewwa is-sawm mela l-awtorità tiegħek fir-realm spiritwali tiżdiedlek. Punt 8. Fis-sawm il-benefiċċju ieħor li tirċivija li jiġi fik a true genuine feeling of sorrow. To feel sorry. Jiġifieri li tħossok kif tgħidha bl-Ingliż, bil-Malti. Iktar mhux repentant hija waħda mill-benefiċċji wkoll. Iktar eżatt tħossok dispjaċi. Li inti ftakar ara fl-ispiritu intom taf li tiġi inti qed tiġi iktar in touch with your real inner self. Meta inti tissum you're becoming more in touch with your real inner self. Allura inti issa ħaj meta jiddispjaċik ħajkun iktar ġenwin. Sewwa meta jiddispjaċik fuq xi ħaġa. Punt 8. Kun bundisa. Skużawni. Kont qed nara kentomx attenti. Punt 9, mura aħrabilkom waħda. Punt 9, inti ssir vessela iktar faċli biex l-Ispirtu talla jopera minnek. Meta int issum u tgħix ħajja ta' sawm, l-Ispirtu talla ħajsibek lilek bħala vessela iktar faċli jgħaddi u jopera minnek. Intejja nieħdu pipe, jew katusa, jew kanna, whatever. Jekk dik il-katusa mimlija u bil-ħmieġ tat-toilet, tas-sink u whatever else. Ara ma xiex jrid jikkumbatti dak l-ilma ċar li jrid jgħaddi minn hemm. Imma u l-affarijiet li jitrabbew mal-marrok. Imma meta inti tissawm dak kollu jitnaddaf allura l-ilma aktar qed jiflaw iktar faċli. Sewwa, punt 10. Il-qawwa talla topera ħafna iktar faċli minn ġafik. Kważi ngħidlek jiġifieri li inti ssir iktar in touch mar-realm spiritwali fik. Simili ta' xi waħda qabel di. 12. 11. Fis-sawm inti tkun qed tersaq iktar viċin tal-mulej u l-mulej jersaq iktar viċin tiegħek. Ersaq lej il-mulej u l-mulej jersaq iktar viċin tiegħek. Draw closer to him and he will draw closer to you. Fis-sawm punt 12 inti qed tugri din important vera I like this. Fis-sawm inti qed turi li l-ġuħ tiegħek għal Alla huwa ħafna iktar importanti mill-ġuħ għal burger. Titnejlek xi ħaġa? Titnejlek kif toħroġ bomba? Meta jaqbdek il-ġuħ għal xi burger, jew għal xi pizza, jew għal xi biċċa steak, pepper steak u bil-mushroom sauce. Ħallinejnkom fis-sawm nagħmilulkom iktar powerful. Sewwa. Sewwa. X'qed jiġri inti meta tagħmel hekk?
ġisbek qed ixxenna għal dak l-affarijiet u inti jgħidlu no. Mur dak il-ħin aqra l-Bibja. Mur dak il-ħin itlob fl-Ispirtu. Start praying in the Holy Ghost. ħatkun xi ħaġa tal-għaġeb, soprannaturali. Il-ġuħ tal-ġisem jitlaq. Għax inti you're feeding l-Ispirtu. Halleluja. Turi li inti l-ġuħ għal-Alla huwa ħafna ikbar għalik fik mill-ġuħ għal biċċa ekel, biċċa pasta, whatever. 13. Meta jiena tinsum, jiena timmiss il-qalb tal-Missih. Meta tinsum, qed timmiss il-qalb tal-Mulej. Erbatax, rajna fi ktib ta' Eżajja, 58. Meta jien qed insum u nitlob, għax inti mhux ġas, isimgħu ħalli nikklarifika di. Aħna mhux biss insumu, ġifieri we just stop doing something, but we stop eating certain things and increase more in prayer. Ġifieri mhux just I abstain from eating and that's it. Mhux biss nieqaf niekol il-pasti u l-aġinijiet u l-laħmijiet, nieqaf dawk. Imma minn flok qed inżid fit-talb u l-qari tal-kelma u l-meditazzjoni tal-kelma, nisma' l-messaġġi tal-kalma tal-Mulej. Qed inżid dawk, qed inżid. Qed tifhmu? Kemm tieħu ħin tiekol inti kuljum? Tiekol dum kwarta? Sewwa 6 minutes? Jiena 6, it was probably 3 minutes. Sewwa, għand il-mami naħseb tagħmel żjed ikoll. Sewwa. Imma immaġina inti nagħmluha sijaħa, u nagħmluha nofsija, nkunu reali, nofsija. Poġġejt bil-qiegħda, għamilt naqabżar u melħ u ġobon. Sewwa qed ngħidilkom id-dieta tiegħi. Sewwa, kilt, mbagħad forsi ħadd jew soppa qabel jew soppa wara jew xi salad whatever, jew biċċa ħobs jew biċċa ġobbon u xrob xi ħaġa, ħadd nofsija kollox. Wis probabbli jekk inti on the go ħajħodlok ħafna qas minn hekk. Imma jekk għalmenu nagħmlu mod poġġi bil-qiegħda mal-familja, inti mhux ħadd tagħmel 5 minuti poġġi minn. Sewwa. Mela kkalkula li inti dak il-ħin qed iżdied fit-talb u l-qari tal-kelma. Issa ovvjament xorta tistgħu tpoġġu mal-familja da. Ma minflok tiklu dawn ċertu affarijiet, ħatiklu ħaxix, frott, soppa, tal-affarijiet li mhumiex laħmijiet. Mela ħatmiss il-qalb tal-Mulej, vers 14, it-talb tiegħek 14 issa, punt 14, isir iktar effettiv. It-talb tiegħek isir iktar effettiv. Fit-talb ta' Daniel, fit-talb anka tal-Apostli, fit-talb anka ta' Ġesu. Meta kien hemm talb u sawm flimkien, naraw l-effett immedjat fuq kontra l-għadu jew fuq rigward manifestazzjonijiet ta' fejqan u mirakli żdiedu, aċċeleraw. Punt 15, xi ħaġa powerful li. Kemm minnkom intom għandkom xi weda tal-Mulej tistennew tiġi? Jew rajtu il-Mulej kellkom xi profezija, kelma xi ħadd titkellem fuqha u tak profezija u taf li hemm il-Mulej, sewwa u għadha ma seħħitx f'ħajtek. Tittarassi? Sum. Xi ħaġa interessanti, Daniel kienet jaqra l-profeta Ġeremija. U kienet saret profeta li kieku ħafna mill-Evanġeliċi llum li ħafna minnhom jaħsbu li jafu ħafna. Dak profeta ġenwin għax dak li qal. Seħ, mur jgħidilhom li fi ktib ta' Deuteronomju kapitlu 13 li hemm test fejn Alla jgħidilhom jekk jiena nibadilkom profeta fals. U l-profeżiji tiegħu jkunu vera, xorta jgħaddu. Kif ħataraf jekk hux mela ġenwin jew le? Għax ħafna Evanġeliċi jew ħafna Kristjani hekk jarfu profeta fals minn ġenwin. Il-profezija seħħet jew le?
kemm hemm xi veċ għandek tara fil-profeta, tidgħidilkom il-profeta ġenwin x'ma jagħmel żgur, ma jolli lil ħadd iktar ħlief il-Kristu. Issa meta int għandek ċertu profesiji, jew uħud li jgħidu li huma profeti, anka ta' reliġjoni oħra forsi. Mhumiex profeti qalbi, jekk il-glorja mhux qed joħodha Alla l-Missier u Ibnu Ġesu Kristu mhux profeti Alla. Issa jiena ma għandek profeti ta' Kristu, jew profeti Kristjani. Kif ħankun naf li huwa Alla jew le? One, qatt ma jmur kontra l-Bibja. Qatt. Two, dejjem jagħti glorja lil Alla. Dawk li titqis int mhux għax kif jilbes jekk hux bl-ingravvat jew bit-ċof jew bit-t-shirt, jew jixxejkjax jew jajjaġ jew jitkellem baxx, lok mhux tu. Mhux kif tarbel affarijiet spirituali? Meta ġi Ġesu jiekol, qalu kontrih. U meta ġi Ġwan il-Battista jsum, qalu kontrih. Mhux għax sa mhux id-nej samu, il-kuntest hija ġifieri ma tistax għandi talim sħiħ fuq l-internet fuq kif inti taraf bil-profeta ġenwin. U believe me, ħafna evanġeli ġandhom bżonn jisimgħu għax ma jafuhomx. Halleluja. Mela, punt 15. Fil-ktib ta' Daniel, meta ra ċertu profesija ma seħħitx, Daniel beda jsum u jitlob biex il-profesija fuq Iżrael isseħħ. Amen? Mela, 16. Di mhix benefiċċju, waqt li inti qed issum jista' jkun li inti tħossok weak dajjef. Da mhux benefiċċju. Nista' jgħidlek sa ċertu punt indirett defini benefiċċju jista' jkun għax inti qed tagħmel is-sawm taw sewwa. Għax anke Ġesu meta sawm tiftakar kien dajjef u l-Bibja tgħidlek imbagħad lan li ġew jimministrawlu, anke Daniel ħassu dajjef fil-ġisem. Imma inti ġismek jkun dajjef mhux l-ispirtu tiegħek jkun nar. Issa, ovvjament, jekk inti tista' tħossok hekk, mur kull xi ħaġa li ma tmux kontra s-sawma li qed tagħmel. Issa ħanejdilkom xi ħaġa oħra. Jekk xi ħadd minnkom jinnaf b'xi mod jikser is-sawma, m'għamilx ġnub ta'. Pastor, ksirt is-sawma, għamil ġnub Alla ħarta jħobbni. Alla ma jikmandakx is-sum, imma Alla jonorak jekk is-sum. Tifhmu, din mhix liġi kulħadd irid isum. Mhix liġi, din mhix liġi, din hija a free will act of your love. Sewwa? Avolja ta' il-benefiċċji kollha int ħad toħodhom. Sewwa, ġifieri. Ġifieri jekk xi ħadd waqqaf is-sawma jew kisser is-sawma tkun xi kundannat, għidlu mole skużani ta' kissirta, mhux skużani għax bħal peġi għax dnibt, għajżek maħġ inti forsi ma narajċ il-kelma tiegħek u ma nżemmejx il-kelma. Imma kompli żejjer, kompli għaddej jew iqafhem jekk idri. Imma għandek daw il-benefiċċji kollha meta ssum. Sewwa 16, 17. Meta inta tissum, eżis aħwa, itlob għall-familja tiegħek, għall-membri tal-familja tiegħek biex jisalvaw. Għal-nazzjon tiegħek biex jisalvaw. Biex il-mulej jitfaxxita tal-Ispiritu Santu u pajjiżna u n-nazzjon tagħna jisalva. Fis-sawm. Dawn mhumiex benefiċċji, dawn huma realitajiet. Fis-sawm moħħok hemm. It-testijiet ħajżdiedu. 19. Fis-sawm il-battalji ħajħraxu. Fis-sawm 20 qalbek ħatiġi iktar esponuta. Però tista' tiddilja miegħek innifsek. Sewwa. Meta jekk tara Daniel, Ġesu, l-Apostli, profeti oħra, tara kif meta samu il-battalja ħraxet. Jiġifieri mhux biex inti ma tmux tgħid
X'qed tagħmel ħażin, pastor? Xejn. Il-battalja ħraxi. Ħabbax rasek, il-battalja ma jistax missek. Id-demonju ma jistax missek. Imma jipprova jwaqfek u jintimidak. Għax jafx qawwa kbira ġejja fuqek jekk inti jirnexxilek u b'commitment tgħix din is-sawma. Għax l-għadu ma jridx il-poplu tal-Alla jsum. Amen. Halleluja. 21 u nieqaf hemm. Meta ssum il-boldness tiegħek tisplodi. Il-boldness u l-kuraġġ tiegħek spiritwali quddiem l-għadu tisplodi. Dawk huma 21 benefiċċji. Tasaw. Qabli forsi wieħed minnkom tgħiduli hemm oħor jew hemm ieħor. Jista' jkun. Ma dawn huma 21 li l-mulej downloadjali fl-ispiritu tiegħi. Mela issa meta aħna nsumu dawn il-21 ġurnata flimkien, żomma s-sawma. Jekk dak li ħad tagħmel żommu. Anka tfal għalmu għam iżommu. Li ma jeklux ħelu qed tagħmilhom pjaċir. Għal butek u għal saħħithom. Għal sninhom. Għal saħħithom. Għallimhom isommu tfal. Wara kollox aħna familji Kristjani mhux biss ir-raġel il-Kristjan. Ovvjament tagħmilix fuqhom bħala liġi, għallimhom il-benefiċċji bħalma jiena għattililkom. Ħalli t-tfal jibbenefikaw mill-benefiċċji. Amen naħwa. Issa jekk inti jagħtaw illum tgħidli pastor jiena ma nafx kif għandi nsum. Number 1 mhux għasek diffiċli bħalma diġà fehmtek. Imma l-ewwel qabel kollox jekk inti għadek m'intix inwieled minn ġdid. Ma ħajswa xejn. Għax is-sawm huwa għal poplu tal-Alla. Għalhekk ejja nbaxxu rasna. Jekk inti qed tara dal-messaġġ jew qiegħed hawnhekk tisma' dal-messaġġ u inti tgħidli pastor jiena nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu l-ewwel darba f'ħajti llum. Nixtieq verament indur lejn Ġesu u b'qalbi kollha nimxi mal-mulej. Jekk dil persuna hija inti għadek qatt ma salvajt, għadek qatt ma qatt tajt ħajtek lil Kristu verament. Illum il-mulej tagħtik opportunità biex mhux bil tibda s-sawma imma tibda ħajja ġdida fi Kristu. Jekk dal-persuna jenti hawn xi ħadd illum jibda ħajja ġdida mal-mulej olli jdejk. Olli jdejk hawn xi ħadd għandna 1, min iktar, 2, grazzi mulej, min iktar. Min iktar jibda ħajja ġdida ma' Ġesu. Halleluja, jekk inti tgħidli pastor jiena minix żgur minix imwieled minn ġdid, ma nafx. Nixtieq inkun żgur li jiena mwieled minn ġdid. Jekk inti tgħidli minix żgur jekk inhi salvat, inti tixtieq tkun żgur li inti salvat. Illum kun żgur li inti salvat. Kun żgur li inti mwieled minn ġdid. U verament ismek huwa miktub fi-ktub tal-ħajja. Min jixtieq jagħmel din id-deċiżjoni llum għall-ewwel darba f'ħajtek, tagħti ħajtek il Ġesu Kristu għal idejk. Għal idejk, grazzi Ġesu 1, 2, 3, min iktar, grazzi min 4, grazzi mulej. Kulħadd dit-talba li ħanejt ejda warajja minn qalbek issa stess. Ejda minn qalbek. Ejda tisma' lilek innifsek tgħidha. Ejduha. Jekk ħatejda għal għajnejk ħalli tirrifletti dak li ħatejt. U ejda minn fommok, mhux b'qalbek biss, minn fommok ukoll. Din it-talba jekk inti ħatejda u ħatejda minn qalbek, ħassarraf għalik is-salvazzjoni ta' ħajtek, is-salvazzjoni ta' ruħek, il-maħfra ta' dnubietek u inti jkollok il-ħajja ta' dejjem. Mela ejda u moħħok hemm sewx ħatejt. Mister Qaddis, grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Llum naraf mulej li int biss is-sit u s-salvatur tiegħi. Għandi bżonnok f'ħajti mulej u naraf li mingħajrek jiena mitluf u għadni bla salvazzjoni. Ġesu, jiena nemmen b'qalbi kollha li inti li benta l-ħaj, mit għalija fuq is-salib. Fuq is-salib inti ġarrejt id-dnubit kollha tiegħi. Ġarrejt fuqek il-mart kollu tiegħi. Kull saħta tiegħi ġarrejta int mulej. Nitolbok illum, salvani mulej.
nemmen fik qalbi kollha u nitolbok issa stess idħol f'ħajti poġġi int fuq it-tron ta' ħajti u millum il-qudiem mexxini int ikkmandani int bħalma Marija qalet lilek mulej jekk ngħidlek minn qalbi ħajsir minni skont kelmtek dak li trid. Ġesu indawwar ħajti kollha lejk u millum il-qudiem niddikjara minn fommi u minn qalbi ngħid le lix-xitan, le lid-demonju, le il-mart, le għad-dnub, le dak kollu li offendi lilek mulej. U ngħid iva għar-rida tiegħek. Imlini issa stess bl-Ispiritu Santu. Għatini qalb għalik mulej ġenwina u għatini l-grazzja biex ma nħalli xejn u ma nħalli l-ħadd ifixkilni inkompli nimxi miegħek u nisma' l-kelma tiegħek u nixxirek mulej f'din il-familja. Tħalli xejn waqqafni mulej. Issa li bdiet sena ġdida tibda staġun ġdid f'ħajti. Millum il-qudiem niddikjara bla mistħija jien Kristjan, jien ta' Ġesu Kristu, mhux reliġjuż jew reliġjuża, imma jiena llum iben jew bint Alla l-ħaj. Illum Ġesu huwa s-sit tiegħi, is-Salvatur tiegħi. U permezz tal-grazzja tiegħu jien salvat jew salvata. Nagħti glorja u nuru tifħir minn qalbi mulej. Amen. Għatu grazzja li mulej, halleluja. Halleluja. YouTube viewers, God bless you. Thank you tal-li kontu maħna. Narawkom is-sibt fis-seba ta' falaġija u l-ħadd fil-għodu flasha. God bless you. Għamlu dan is-saw maħna u taraw il-benefiċi tal-mulej fuq ħajtkom.